Bravi, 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 bravi l-istrateġisti tal-McLaren. Bravi. Imma qabel ma ngħidilkom għal xiex huma bravi, ejja ħalli bħas-soltu naraw naqra il-klassifika ta' din it-tella li għadha kemm intemmet u mbagħad għandi x'naqla minn fuq l-iston kollu. Mela, bħas-soltu jirbaħ Max Verstappen, it-tieni Fernando Alonso fuq Aston Martin, illum għandna grafiti ġodda kif qegħdin taraw ukoll ma sanżannihomx bit-tajjeb, u t-tielet Pierre Gasly fuq l-Alpine. Il-pożizzjonijiet l-oħra tal-punti Sergio Perez ir-raba' fuq Red Bull, il-ħames Carlos Sainz Ferrari, s-sitta Sir Lewis Hamilton Mercedes, is-seba' Lando Norris McLaren, it-tminja Alex Albon Williams, it-tisa' Oscar Piastri McLaren, l-10 Esteban Ocon Alpine. L-aktar leb veloċi tat-tellieqa mela Fernando Alonso fuq Aston Martin ħin ta' minuta 13.837. Mela. Strateġisti li ma jitalmu qatt u qatt. Faqqa x-xita fl-ewwel ġiex u x'jiġri bħas-soltu bħal dejjem lil Lando Norris u lil Oscar Piastri idaħluhom tard. Imma dawn ma jitalmux. Jafu li b'dan l-enneżimu żball suwewna podju llum għax il-podju kien f'idejna. Norris Piastri. Whatever. Imma daħlu tard. Għax ridu jiggembiljaw, għara xħadna b'dal gembil. Illum, tlifna patafnu punti. Erġajna, l-Lando raġaw telfunu l-punti. Għal xej, storja, kull sena irridu nagħmlu l-istess pudina. Ma nitalmux mill-isbal li sar fir-Russja sentejn ilu meta l-Lando swejn iħrebħa. Għalkemm Lando dik kellu t-tort, imma dik kellu nuqqis tal-esperjenza. Imma mhux li ssir kull sena xi tellieqa trid issir. Is-sena l-oħra saret f'Silverstone. Is-sena f'Silverstone kważi raġgħu maxquilna. Laqtu l-lista. X'mar isir mill-ispiċċa t-tieni torta b'xi mod. Imma llum kif raw il-Perez dieren dħlu wien. Din anki fuq F1 Manager nagħmilha? Biċċa logħba li kif nara x'tita pop rawwa mill-ewwel. It-tnejn li huma. Mhux hekk? Ja ħasra. Naħdmu l-punti qegħdin kull darba. Kull darba qegħdin naħdmu l-punti. Għaliex? Possibbli ma jindunawx. Għaliex? Tiġi sena li bil-fors irrid noħroġ xi video żvok. Llum irrabjat ħafna. U mbagħad sopra korne bastonate min igwadanja l-Alpin minn tantimijiet. Li wara kollox xorta għadhom rivali diretti tagħna għax mhux inbilli jkollna l-karozza veloċi, irridu nipplejsjaw. Inkella b'daqshekk. Se nieħdu. Issa billi ġejna s-7 u d-9, issa noqogħdu nifirħu x'għamilna double points finish. Żball strateġiku fil-bidu tat-tellieqa li swina il-podju. Għax kieku flok Gasly kien hemm Lando skur. Ma nafx. Sena wara sena nirrepeti l-istess affarijiet. Jiġifieri l-istess frejjeġ, l-istess pudini. Ma naħsibx li konna niġu t-tieni għax nkunu għedna kollox.
Alonso minn tajjeb u b'xi mod baqa' jżomm il-pazze, dopo sewwieq ta' 42 sena u għadu jagħmel il-mirakli. Jiġifieri ikompli juri kemm hu kbir dan id-driver. Imma almenu it-tielet, almenu t-tielet, almenu t-tielet. Imma kif qed ngħidu, malli tagħmel ix-xita trid tidħol mill-ewwel, mill-ewwel, mhux mi mo ma well. Għax ma tarax jiġri. Ridna noqogħdu nirkupraw il-postijiet. Għax nerġa' ntenni. Issa ħallija li kien hemm bandiera ħamra llum, li kien hemm safety car u kien hemm ħafna affarijiet, imma ra, għax jien onestament, vera li waqt kif nispiċċa telqa nkun qiegħed naħdem il-grafiċi biex noħroġ u nibda l-video, imma llum ma flaħtix li nara l-Gasly u l-Alpini firħu. Għax dak kien tagħna, Gasly għandu ħabta jigwadanja minn fuq il-McLaren, hemm xi nkunu għedna kollox. Monza 2020 rebħ bis-saħħa tagħna. Ħalli nkunu għednija wkoll. Ħalli li kieku dik it-telli għadha metlepp iżjed konna neħdu ilhom, imma insomma. M'għandix iżjed xi nżid f'dan il-punt. Follieri, ħlief illi dawn huma żbalji inaċċettabbli, elementari li jagħmluhom waqqas it-tfal tagħna ma jagħmluhom. Qed nerġa' ntenni, anki jien fuq biċċa logħba, kif nara x-xeta ndaħħalhom mill-ewwel. Mhux inżommhom leb oħra għax it-temp jista' jinxef kif ġara bi Pjastri ħallew bis-softs. Iridu jieħdu riskju. Ma tistax tieħu riskju. Mura l-intermediates u mbagħad hekk hemm u tara se jiġri. Imma almenu sammu f'qosma ta' fuq hu. Mhux hekk, mhux hekk. Naturalment min irid jikkummenta jista' jikkummenta ta' volqieri. Mill-bqija, x'nistgħu ngħidu iżjed? Verstappen ma kellix dubju li se jirbaħ u llum l-Olandiżi biex ikkumenta kollox, all out ħarġu, Bandrerjev kollox ħarġu, volqieri, ħajta ridu jiex ir-rebħa llum. Stħajiltni, vera li ma nsertax kont insegwi F1 dak iż-żmien, imma stħajiltni qed nara video ta' Silverstone 92 meta l-Ingliżi ħarġu all out tal-Mansell ma kienx hemm dubju li se jirbaħ Mansell imma dillum hekk ukoll kellna voldieri. Kisa rekord Verstappen illum, laħaq rekord anzi. Disa rebħiet konsekuttivi. Jiġifieri, Perez kellu pit lane speeding għax kien jitlaqgħu fuq il-podju flok Gasly li xorta ma kienx ħattaffi li r-rabja li għandi bħalissa, voldieri. Għax iva llum irrabjat, ħafna irrabjat jiena. Għax dak il-podju seta' jkun tagħna illum. Sainz salva wiċċ il-Ferrari, spiċċa l-ħames, alla faċċa ta' min jibqa' jqiesu bħala second driver, il-predestinat illum kellu xi floor accident għal wara xi ħabta ma' Pjastri. Hamilton ukoll mit-13 sitta irnexxielu jagħmel telliqa tajba u jgwadanja xi punti. Bravu lis-Sur Reach. Iva Jake, Merckx Goat qed jgħidilna. Ifhimni, greatest of all time le għax jiena li the greatest of all time jibqa' senna, jiġri x'jiġri. Ma fimni, ma tistax ma tinżel fil-kappell lil dan is-sewwieq illi dis-sena meritatament ukoll qiegħed jiġri bil-kampjonat u kif se naraw fil-grafika li batilna Andrew Zarb wara r-riżultati tal-lum, fatt nista' noħroġha minn issa, il-kampjonat għandu jalqu fit-tellieqa sprint tal-qatar. Dawk l-ekwati. It-tellieqa sprint jew it-tellieqa propju tal-qatar. Jiġifieri supporters ta' Red Bull minn hawn ftit ieħor tistgħu tiċċelebraw ukoll it-tielet kampjonat mirbuħ minn Verstappen.
Kert Fenek Max għandu aeroplan mhux karozza. Fil-fatt dak huwa l-laqa milli aħna nagħtu bejnietna t-tim tal-Formula 1 lil Max Verstappen lajnielu l-ajruplan u l-Sergio Perez il-helikopter ankemm nifhimni, nistenna ħaġa ħjar minn Perez. Sewi ieħor illum kellu riżultat tajjeb għalkemm spiċċa ftit huwa jkun li beda kien Alex Albon, proset il-Williams jieħdu 4 punti oħra, Voltieri, purija ta' kemm Albon mhux fejn nofs il-grid qiegħda tfittxu għall-2025. Logan Sargent lascia Mastaren, l kompla jikkonferma kemm jien inħoss li ma ħaqqux post is-sena d-dieħla fil-Formula Wieħed fuq is-suq ta' trasferimenti ħan nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla però. Dan mhux il-bqija Russell ikollu kellu tilqa' diżastru, telfunu l-istrateġisti tal-Mercedes marru ilu, imma qabel ma tgħiduli għax inti m'intix qed tattakkhom il-Mercedes, imma l-Mercedes forsi darbu fil-rar jagħmlu żball. Aħna sena wara sena irridu nsibu dik it-tellieqa li nagħmlu l-iżball. U sabu oħra li kellu tellaqgħa tajba kien Liam Lawson li fid-debut tiegħu spiċċa fit-13 post u qabel sieħbu Yuki Tsunoda fis-16 post. Stellaqa tajba minn dan is-sewwieq li qed ikomplu wkoll isaħħaħ il-kredenzjali tiegħu għal siġġu fl-istaġun li ġej forsi mal-Alfa Tauri dik immassa fil-battalja ma' Ricciardo irridu naraw kif se tiżvolġi. U meta toħod kajt fenek nisperaw li Hamilton ikun tajt il-contender is-sena d-dieħla. Jiddependi l-Mercedes kemm se taqtaw il-karozza kert. Voltieri. Niġu biex naraw naqa il-klassifika tas-sewwieqa fejn ukoll għandna lil Max Verstappen 339, Sergio Perez 201, Fernando Alonso 168, Sir Lewis Hamilton 156, Carlos Sainz jaqbes il-5 102, Leclerc u Russell 99, Leclerc għandu tieni post għalhekk qiegħed is-sitta, Dolores bil-mod il-mod qed itella punti, ma nistax ngħidu le, għax imbagħad nkunu kattivi magħna nfusna u ma naħsibx li din hija ġusta. Voltieri 99 għal 75 Norris. Is-sewqa l-oħra 47 Gasly jitla l-10 b'37 jaqbis il-Ocon u l-Piastri hemmhekk b'36, Albon 15, Hulkenberg 9, Bottas 5, Zu 4, Tsunoda 3 u Magnussen 2. Klassifika tal-kostrutturi il-Williams jiksbu 4 punti importanti li jżommuhom fis-7 post u l-Alpin jiġu 38 punt warajna 73 għal 111 mill-bqija sitwazzjoni nistgħu ngħidu hekk stabbli bir-Red Bull illi jekk minn is-sejjer żbaljat f'Monza wkoll isiru champions. Dik hija l-klassifika tal-kostrutturi għal Grand Prix tal-Olanda. U issa il-ġimgħa d-dieħla għal Monza. Fl-Italja ifhimni. Qabel ma nitkellem fuq Monza punt pożittiv minn dit-tellieqa li ma nistax ma nsemmix, iż-żewġ overtaking maneuvers eċċellenti li jagħmel Oscar Piastri fuq Valtteri Bottas u fuq Charles Leclerc illum. Kienu ftit mill-bot ukoll, proset l-Oscar għaliex ukoll mill-mitlufa mill-li seta' Piastri beda d-disa' beda 8 spiċċa d-disa' ma still seta' kien naqa' pożizzjoni ola. Imma l-puntu illum l-orrif, l-eccellenti, l-intelligenti, strategisti, skużawni, għal il-kbir tal-futbolju l-Lando Norris. Anyway, issa, Monza, telqa veloċi, nispera li tallimna mill-isbalji li saru fil-Belġju u nippruvaw narmaw seta b'sura ta' nies għal Monza. U nistennew naraw se jiġri żgur li t-tifożi ser ikunu qed jistennew tellieqa naqra diċenti u aħjar mill-medjokrità illi kellhom illum is-sewwieq tagħhom il-predestinat dak is-suppost number one driver
Illi fil-verità naħseb illi qed jirrovinawlu l-karriera jiena, anzi llum ġabu riżultat tajjeb b'Sainz. Jiġifieri inġabru naqra għalkemm hemm min għax Sainz huwa t-tieni driver li ma naqbilx magħha. Imma insomma, issa naraw se jiġri l-ġimgħa d-dieħla. Verstappen jekk jirbaħ jikser ir-rekord ta' xar rebħiet konsekuttivi u jżommu kollu għalih. Bħalissa qiegħed id-disa ma' Sebastian Vettel u Ascari tal-Ferrari jidhirli. Mela, jiena li kelli xi ngħid naħseb li jettu għal din it-tellieqa illejla dan il-video ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi qegħdin ukoll intellaw minn ħin għal ieħor. Issa l-appuntament tagħna se jkun għal-lejla ma' Kerċ Kembri, Ġan Fenek u Clayton Iċċomba Zammit għal Mixom fit-ħabta ta' 8:30 il-programm fejn forse nanalizzaw il-lobit li kellna l-bira li jekk ma jinqala xejn tarawni għada fil-għaxija fit-tard wara l-logħba Cagliari Inter. Nispera li ma nkunx birrewa bħal ma qiegħed illum. Mill-bqija ħudu ħsieb il-lejl it-tajjeb u nagħlaq b'espressjoni Taljana illi tot eżatt għal dawk il-kbur ta' strateġisti li għandna. Errare è umano, perseverare è diabolico. Li tiżbalja darba huwa uman. Li tibqa' tinsisti bl-iżball hija xi ħaġa diabolika. Ħudu ħsieb l-aħwa. Narakom għada jiena.